Il-ġenerożità tal-poplu Malti hija karatteristika li tiddistingwina bħala ġens li b'modi differenti jesprimi l-imħabba tiegħu lejn dawk li huma l-aktar vulnerabbli. Fost l-attivitajiet diversi li torganizza l-Malta Community Chest Fund propju sabiex issostni l-pis finanzjarju tagħha hemm il-Ballu partikolari, dak magħruf bħala l-August Moon. Bi-storja li tmur lura 20 ta' snin għażmien il-gvernaturi tal-era kolonjali, dan il-Ballu jagħti opportunità lil poplu Malti biex filwaqt li jgawdi lejl imżewwa bit-tradizzjonijiet ta' dari ikunu qegħdin jgħinu lil minu l-aktar fil-bżonn. L-eċċellenza tagħha l-President Marie Louise Coleiro Preca li se tkun qed tospita dan il-Ballu fil-Palazz tal-Verdala qalet li din mhux se tkun biss okkażjoni oħra fil-kalendarju Malti. Iżda attività li permezz tal-ferħ li ġib magħha toffri sosten għad-domanda dejjem tikber għall-għajnuna lill-Malta Community Chest Fund. Hi opportunità għal darb'oħra fejn il-ferħ jiġi trasmess ukoll permezz tal-ferħ tan-nies li jattendu ukoll għajnuna prattika lil min marit bil-kanċer, lil min għandu mart kroniku li jiġi mbagħad għall-għajnuna għand il-Malta Community Chest Fund. B'differenza mill-edizzjonijiet preċedenti, din is-sena l-Ballu ser jagħti aktar viżibilità għall-Patrimonju Malti u l-identità tagħna. Kif spjegat il-President Coleiro Preca, fost elementi tradizzjonali se jkun hemm il-karozzini li se jwasslu n-nies mill-parkeġġ għall-palazz u diversi reenactments li ser jagħtu rappreżentazzjoni ħajja tal-ġrajiet li tul is-sekli bnew l-identità nazzjonali tagħna. Din is-sena l-August Moon ser issir nhar is-Sibt 2 ta' Awwissu fil-Palazz tal-Verdala bil-prezz ta' tul ikun donazzjoni ta' €70 għall Malta Community Chest Fund.